L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Id-Dipartiment tal-Kardjoloġija u dak tad-Dijabete fl-Isptar Mater Dei ġew rikonoxxuti bħala ċentri ta' eċċellenza. Id-Dipartiment tal-Kardjoloġija ġie rikonoxxut tat-teknoloġija użata f'operazzjonijiet tal-qalb IVAC2L mill-kumpanija speċjalista bbażata fl-Olanda Palsket. Il-kardjologu u kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Robert Xwireb spjega l-rikonoxximent lejn din it-tip ta' teknoloġija kardiovaskulari u xhieda tal-impenn tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija biex javvanza l-innovazzjoni medika u jtejjeb il-kura tal-pazjent. Hawn spjega li dan l-investiment joffri assistenza u appoġġ lill-qalb waqt li jkunu għaddejjin proċeduri oħrajn fuq il-valvoli jew l-arterji tal-qalb. Bis-saħħa ta' l-apparat stajna nagħmlu każijiet li kieku ma jsetgħux isiru u tant kienu komplessi li aħna morna u rejna x'għamilna f'ċentri barra minn Malta u tkellimna f'konferenzi kbar kemm f'San Francisco, kemm f'Boston, kemm f'Amsterdam u kif ukoll fl-Ingilterra. Sa dan it-tant id-Dipartiment tad-Dijabete fih dan id-Dipartiment tal-Mediċina Interna ġie wkoll rikonoxxut mill-Federazzjoni Internazzjonali tad-Dijabete bħala wieħed li jipprovdi servizzi komprensivi u edukazzjoni multidixxiplinarja b'tim ta' professjonisti tal-kura tas-saħħa li flimkien jikkoordinaw biex jipprovdu kura u taħriġ. Id-Dipartiment tad-Dijabete f'Mater Dei wettaq riċerka importanti dwar il-kundizzjoni fejn mhux biss saħħaħ l-arfin tiegħu iżda kontribwixxa wkoll fil-mod kif jimmaniġġja lokalment. Iċ-Chairperson tad-Dipartiment tad-Dijabete, il-Professur Stephen Fava, spjega li dan ir-rikonoxximent inkiseb grazzi għall-istandards għolin u l-kriterji tal-għażla stabbiliti mill-Federazzjoni Internazzjonali u sal-lum jeżistu biss 22 ċentru ieħor li ġew rikonoxxuti globalment. Spjega li l-Federazzjoni Internazzjonali tistenna bil-ħerqa li tilqa' lid-Dipartiment tad-Dijabete f'Mater Dei bħala membru tan-netwerk globali tagħha biex tkompli tibni l-kapaċità biex tagħti kura u edukazzjoni ta' kwalità dwar id-dijabete f'aktar reġjuni madwar id-dinja. Huwa nur kbir u juri ħidma kbira u riżultat qalbin kemm kliniċi u anke fir-riċerka li qed jagħmel dan il-klinik tad-dijabete f'Mater Dei. Dan huwa riżultat ta' xogħol nies li jaħdmu fid-Diabetes Clinic, inkluż tobba u healthcare professionals oħra, bħal nurses, dietitians, podologists. U għandna riżultati tajbin ħafna u għandna riċerka importanti ħafna għaddejja li tavvanza l-għarfien fuq id-dijabete. Fi żjara li għamel fid-Dipartimenti tad-Dijabete u tal-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-Ministru Ġewett Bela rringrazzja lill-professjonisti għall-ħidma tagħhom u awgura lilhom u lill-dipartimenti oħrajn li jkomplu jipprovdu kura ta' eċċellenza.